Madwar 850 tifel u tifla li jew jinsabu f'riskju ta' faqar jew fil-faqar innifsu se jingħataw iċ-ċans li jitalmu ħiliet fil-qasam tal-komunikazzjoni u t-teknoloġija tal-informazzjoni. 750 se jkunu tfal li ġejjin miċ-ċentru LEAP waqt li 100 oħra se jintgħażlu mid-djar. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri tkellem dwar l-importanza ta' dawn il-proġetti. Wieħed ħajkun indirizzat lejn it-tfal vulnerabbli li ġejjin minn background vulnerabbli u hemmhekk ħankun qegħdin naraw li ntuhom l-skills neċessarji speċjalment fuq l-ICT. Imbagħad għandek ukoll proġett ieħor ta' Responsible Gaming Foundation fejn hemmhekk għandek madwar €1,000,000 li ħadkun qed tibbenefika minnha sabiex naraw li nkomplu nkabru s-servizzi tagħha. Is-Segretarju Parlamentari qal li kulħadd jistħoqlu li jkollu dawn l-opportunitajiet irrilevanti jekk ġej minn familja fqira jew imkisra. Huwa spjega li l-Fondazzjoni għall-Logħob Responsabbli se tingħata €1,000,000 biex il-professjonisti fi ħdana jingħataw iktar taħriġ. Dan bilan li l-persuni mirkuba mill-vizzju tal-logħob jingħataw servizz aktar speċjalizzat. Dawn huma żewġ proġett interessanti ħafna. Dan il-gvern l-ekonomija hija b'saħħitha hija importanti ħafna però l-flus mhux kollox. U mbagħad għandek l-aspett soċjali li għalina huwa qalbna ħafna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Aron Farrugia qal li dawn il-proġetti għandhom lan li jagħtu d-dinjità lit-tfal u l-persuni involuti. Lan tagħna huwa wieħed li ndaħlu dawn il-persuni fid-dinja u fis-soċjetà ta' madwarna għaliex nemmnu li għandhom kollhom dinjità huma wkoll. Dan il-proġett se jara għadd ta' entitajiet jaħdmu flimkien fosthom l-Università ta' Malta u l-Knisja.